Għad fadal iżjex niksbu flimkien, anke jekk f'dawn l-aħħar 4 snin wettaqna ħafna fl-iqsar żmien immaġinabbli. Kienet din il-viżjoni li l-Prim Ministru esprima quddiem eluf ta' nies li ħonqu il-Fosos tal-Furjana. Joseph Muscat saħaq li kienu bosta li sorprendew ruhom kif kienu draw il-wedi li ħadd ieħor ma wettaqx, iżda dan il-gvern bidel ir-rotta u naqqax diversi kisbiet storiċi li l-poplu qed igawdi minnhom ta' kuljum. Feqqalulna li se jkun hawn il-qatt, ħloqna l-akbar numru ta' postijiet tax-xogħol fl-istorja. Feqqalulna li se nittalbu għal bailout, ksibna l-ewwel surplus ġenerazzjoni. Fejn qalulna li l-kontijiet ma jistgħux jorħsu, illum kull familja u kull negozju qed jirċievu kontijiet orħos. 80 miljun euro fis-sena aktar fil-bwiet tagħkom il-Maltin u l-Awċin. Fejn qalulna li kellna nibqgħu nużaw iż-żejt maħmuġ b'kull sens, żejt li tant iħobb ħaddieħor, aħna dawwarna l-aqwa teknoloġija għas-saħħa ta' wliedna, għall-ambjent tagħna. Il-Prim Ministru fakkar fil-proposti realistiċi u kostit li qed iressaq il-moviment immexxi minnu li l-poplu diġà jafda lilu għax jaf li jwettaq dak li wiegħed. Apparti li semma diversi proposti għal għawdex, semma wkoll oħrajn mibnija fuq il-prinċipji tal-mobilità u l-ġustizzja soċjali. Għalhekk hemm bżonn ħbieb tiegħi li ngħinu biex flimkien fit-3 ta' Ġunju toħorġu tivvotaw għall-Partit Laburista u għal dan il-moviment. Fit-3 ta' Ġunju hemm bżonn vot li permezz tiegħu sa ngħinu biex aktar nies joħorġu mill-kera u jsiru sidin ta' darhom permezz ta' dik il-ftit għajnuna aktar li jkollhom bżonn. Vot li permezz tiegħu inkomplu ngħinu min irtixtri l-ewwel proprjetà tiegħu iżda wkoll il-min wasal biex jbiddel daru biex joħsieb il-bżonnijiet ta' familtu. Vot li permezz tiegħu tassigura li l-ekonomija tibqa' tikber għax ma nkunux immexxija minn dilettanti li m'għandhomx idea kif jaħdem l-investiment, iżda minn ekonomisti kompetenti li kienu kapaċi jkabbru l-ekonomija, iżidu l-postijiet tax-xogħol fl-ogħla livell fl-istorja, iżidu l-flus fl-idejn, innaqsu t-taxxi u nnaqsu il-kontijiet. Vot li permezz tiegħu kif salvajna kumpaniji bħall Malta, natikom il-kelma li nsalvaw l-Malta bi pjan ċar u li jitwettaq. Ton ottimistu bl-istess enerġija li kellu 4 snin ilu, il-Prim Ministru qal il-koalizzjoni ta' konfużjoni moħħa biss biex teda fil-mebeda u taħdem kontra pajjiżna. Saħaq li l-poplu ma jixraqlux din il-politika ta' biża'. Ħaddieħor, l-istess nies li ppruvaw jaqtalna qalbna 4 snin ilu, l-istess nies li ħlew ħinhom jippruvaw ifixklu minflok joħorġu bil-proposti realistiċi, l-istess nies li joxew jikkonfoffaw kontra Malta. Meta għandna l-barranin ifaħru lil Malta u ma jaħlu l-ħin imaqdruh lil pajjiżna. Dawn l-istess nies iridu jerġgħu jippruvaw ibeżżawna. Ibeżżaw bil-postijiet tax-xogħol, ibeżżaw għax m'għandhomx x'joffru. Iżda l-istess serġa' jiġri għaliex mhux biss se jibqgħu Malta l-kumpaniji, iżda ngħidilhom lil min jipprova jibbeżza, il-kumpaniji ħajjiżdiedu, ħajjiżdied ix-xogħol, se jiżdied l-investiment, se jiżdiedu l-opportunitajiet għan-nisa u irġiel Maltin u Awċin.
Lil dawk li naqdu fil-moviment 4 snin ilu, Joseph Muscat kellu messaġġ għalihom mimli entużjażmu sabiex ikompli jitkattar il-ġid. Nixtieq nindirizza b'mod partikolari lil dawk li vvotaw lil Partit Laburista u lil dal-moviment għall-ewwel darba 4 snin ilu. Int fdajtni u llum taf li bid-difetti kollha tiegħi qed inroddlok lura il-pajjiż li tixtieq int, pajjiż aħjar milli kien 4 snin ilu. Ma nistgħux inreġġaw l-arloġġ lura. Ma nistgħux nitilfu dak li ksibna flimkien. Ma nistgħux nifqu nofs triq. U lil dawk li vvotawna l-ewwel darba 4 snin ilu li qed irroddilhom lura pajjiż aħjar milli sibnieh ngħidilhom erġa' afdani, erġgħu afdawni. Għandi l-istess entużjażmu, l-istess enerġija, l-istess pożittività u issa għandi wkoll l-esperjenza biex immexxi dejjem aħjar dan il-pajjiż. Quddiem il-folla li fiha spikka wkoll in-numru sabiħ ta' żgħażagħ li aċċana l-messaġġ tal-Prim Ministru semgħu b'attenzjoni dak li qal dwar il-ħolma Maltija għall-5 snin li ġejjin. Ħafna forsi jistaqsu fejn aktar nistgħu naslu. X'nistgħu nagħmlu aktar minn dak li diġà għamilna? Mistoqsijiet leċiti li jagħmlu sens. Iżda x'inhu l-bniedem mingħajr il-ħolm tiegħu? X'sens jista' jkollha l-ħajja mingħajr l-aspirazzjoni li dejjem tkun aħjar, li tilħaq livelli ġodda f'ħajtek? Dan huwa proprju l-bażi li qed nagħtu għal pajjiżna. Fil-5 snin li ġejjin irridu nkunu aħna li niksbu dak li f'għajnejn oħrajn huwa inimmaġinabbli, huwa impossibbli. Irridu nkunu aħna li nelevaw liċ-ċittadini Maltin u għawċin fil-quċċata nett tal-klassifika, fuq nett tad-dinja, lejra tad-dinja. Irridu nkunu aħna li nwettqu l-ħolm u l-aspirazzjonijiet ta' kull waħda u wieħed minnkom għal Malta li tkun aqwa. Il-ħolm tagħkom huwa wkoll is-sisin tax-xogħol li rridu nwettqu fil-5 snin li ġejjin. Din hija il-ħolma Maltija tiegħi, din hija l-ħolma Maltija tagħna lkoll. Il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu bl-istess enerġija li beda biex kompla jwassal messaġġ ta' dan il-pajjiż xkejken fid-daqs, iżda kbir f'dak li jikseb għal uliedu li tiħarsu l-quddiem għall-aqwa żmien ta' pajjiżna. Jien iwedkom, nagħtikom il-kelma tiegħi li se nkompli naħdem biex naqqat il dan il-poplu, biex nollu lil pajjiżna l fuq li għajnejna jleqqu x'in naraw il-bajda u ħamra tagħna tperper mal-irjaħat l-aqwa fl-Ewropa u issa lejra tad-dinja. Għaliex għaż-żgħażagħ tagħna se jkun l-aqwa żmien, għall-pensjonanti tagħna se jkun l-aqwa żmien, għall-familji tagħna se jkun l-aqwa żmien, għall-pajjiż kollu se jkun l-aqwa żmien, għal min jimxi l-qudiem se jkun l-aqwa żmien, għal min jħobb lil Malta se jkun l-aqwa żmien, għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Il-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin, il-mexxiet tal-Partit Laburista, Joseph Muscat.